tukom il-lejla t-tajba. Inselmulkom is-santwarju ta' Pinu fejn bħalkul nhar ta' ħadd fil-għaxija se nwaslulkom xandira diretta tal-Lektio Divina li spjega tal-kelma tal-Alla kif imħabbra mill-Knisja fil-liturġija tal-lum it-tieni ħadd tar-Randan il-Vanġelu tat-Trasfigurazzjoni tal-Mulej. Nieħdu l-okkażjoni biex nilqgħu għal din ix-xandira lilkom kollha li qegħdin isseguna sew jekk permezz tal-internet fuq YouTube jew Facebook ta' Djoċesi ta' Għawdex, sew jekk permezz ta' televiżjoni jew xi stazzjon tar-radju. Ningħaqdu magħna f'dan il-mument ta' smigħ tal-kelma tal-Alla li f'dan iż-żmien tar-Randan huwa tant importanti li nħallu din il-kelma titħol fil-qalb tagħna biex tagħmel il-frott. Il-Lektio Divina llejla se titmexxa mill-Biblista Monsignor Lawrence Xiberras. Għalhekk nagħtu bidu billi flimkien mal-kor inkantaw l-ewwel innu għalhom it-triq. Tal-Messieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nitolbuk mulej, tibat l-Ispirtu għaddis tijek fuqna biex ikompli dawalna u ħeġġis il-qalb tagħna, ħalli nifmu iktar il-kelma tijek, il-kelma dawlu, il-kelma għasel, il-kelma li għanqalna biex ners u iktar lejk u nħobbuk. Imma l-kelma wkoll li turina fejn aħna mexjin sewwa jew le. Il-kelma hija int li sirt bniedem bħalna u rejtna iż-buħija ta' wiċċek. Ħejjina mulej, wittilna t-triq ta' qalbna din il-mixja ta' dan iż-żmien qaddis tar-Randan. Ħalli nkunu nistgħu miegħek u bħalek immutu u miegħek u bħalek inqumu għall-ħajja ta' dejjem. Mulej, dan nitolbulek permezz ta' Kristu li jgħix bi saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Sittijin wara Ġesu ħamijow lil Pietru u lil Ġagbu u lil Ġwanni. Tellaħħom weħidhom fuq muntanja għolja u gwiddel qudiemhom. Il-biesu sarabjat u jammex bdija tal-għaġeb, ebda ħassil fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bo joddaqshekk. U darilhom Elija ma' Mosè jitkellmu ma' Ġesù. Qabad Pietru u qal lil Ġesù: Mgħallem, kemm usew li aħna hawn? Ħantellew tliet tinnet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom. Imbagħad ġiet sħaba u għattiethom. U minn ġo sħaba instema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-Ażiż, isimgħu lilu. Minnu fih taw ħarsa madwarhom u ma raw lil ħadd iżjed magħhom ħlief lil Ġesù waħdu. Huma u neżlin minn fuq il-muntanja tahom ordni biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma' bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Huma żammew kollox moħbi, iżda bdew jistaqsu lil xulxin x'kien ifisser tqum mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Vangelu ta' trasfigurazzjoni tal-mulej. Fil-Bibja, kemm fit-Testament il-Qadim wkoll fit-Testament il-Ġdejt, niltaqgħu ma' ħafna muntanji illi fuqhom jew isfel madwarhom saru eġubijiet kbar. Illum stess fl-ewwel lezzjoni illum fl-ewwel qari meta Alla jkellem l-Abraham jgħidlu biex jieħu t-tifel tiegħu Isaac fuq il-muntanja Morjah. Għandna l-muntanja Sinai, Mosè, kmandamenti. Għandna l-muntanja Nebo, it-Trasġordanja minn fejn Mosè ra l-art imqazza Ġeriko bil-palm
ma ma daħalx minn fuq il-Muntanja Nebo. Għandna l-Muntanji tal-Karmelu minn fejn Elija, anzi hawnhekk għandna dik li bl-Ingliż se jgħidu range of mountains mhux waħda, hemm ħafna muntanji għoljin, fejn Elija għamel tant ġubijiet wera li Alla tiegħu u Alla veru il-Karmelu. Għandna l-Muntanja Garizim, dik li l-mara Sammaritana l-Ġesu qaltlu, aħna s-Sammaritani naduraw l-Alla fuq din il-Muntanja. Fuq din il-Muntanja, u intom Ġerusalem, għax anki Ġerusalem, Jorja. Għandna il-Muntanja Hermon, forsi din hija l-iktar waħda għolja, l-art imqazza tifret l-art imqazza mis-Sirja. Għandna l-Muntanji ta' Żebbuġ, il-Kalvarju, l-Ascensjoni, kollha msemmijin u għandhom madwarhom ġrajiet tal-istorja tas-salvazzjoni. Illum għandna muntanja ħanejdula speċjali e għaddak li ġara fuqha, il-Muntanja Tabor. Issa l-muntanja hu tilleżis minna jinfissa, hux hekk titla' fil-aħna m'għandniex dik l-esperjenza għax m'għandniex muntanji. Titla' l-filgħoli u tintrefa, tinqata, tħoss ċertu vojt madwarek u allura iktar fil-libertà li tingħaqad ma' Alla. Filgħoli fuq il-muntanja għandek nifs ta' arja safja. Għandek il-ħolqien nadejf kif ħalqu Alla. Il-muntanja hija dik li terfek dejjem il-fuq u tagħtik ħjiel kemm Alla tagħna huwa kbir. Mosè u Elija, nitkellmu ħafna dwarhom, setgħu jirċievu ir-rivelazzjoni ta' Alla fuq il-muntanja. Komunikazzjoni diretta Alla ma' Mosè, Alla ma' Elija. U llum għandna il-muntanja Tabor. Il-Vanġelu ta' San Mark, kapitlu 9 vers 1 jibda b'dawk il-kelmiet 6 ijiem wara. Ġesu ħamijo il-ġagbu mena 6 ijiem wara. Mena 6 ijiem qabel, la jom wara jom qabel. Mena 6 ijiem qabel, xġara. Għal xiex qed jirreferi 6 kieku għandna l-Vanġelu, tinduna tqalleb ir-rivers u tinduna xġara. Meta Ġesu kien qiegħed fi pjanura sabiħa, imma sabiħa. Siġar ilma ħelu ġejjir frisk, għasafar, natura kif ħalqa Alla l-imbirek. Il-Vanġelu ġie sarja ta' Filipp. Hemmhekk Ġesu f'dik il-kalma f'dak il-kwiet l-apostli staqsihom għalilhom in-nies min qegħdin jgħidu li jien. Qalulu Ġwann il-Battista, issa l-Battista ma kienx jgħidu li ħal-martirju xi sena qabel din il-ġrajja. Ġeremija wieħed mill-profeti l-kbar, Elija kollox. Imbagħad għamel domanda lilu, u intom. Min jien għalikom, min tgħidu li jien. U s-soltu, jaqbes Pietru, jaqbes Pietru u jgħidlu, inti il-Messija bin Alla il-ħaj. Inti il-Messija, Messija kelma ġejja anki mill-Ludi Maxax. Bil-Malti għandna timsaħ inti il-midluk, inti il-midluk.
ma ma waqafx jem, imma l-liben ta' Alla il-ħaj. Il-midluk, il-min jidilku, il-qassisin, il-slaten u il-profeti. Jesu kien qassis, kien sultan u kien profeta, għax għallim. Semmek kollu sew. Li qallu Pietru u din kif qallu Ġesu stess ma ġieċ minn moħħu int liben ta' Alla il-ħaj. Qed nagħmel enfasi fuq din il-frażi għax ħaniltaqgħu magħha f'nofs li qed ngħidu fl-aħħar. Int liben ta' Alla. Issa l-poplu l-Udi huwa poplu monoteista, jiġifieri monos, Alla wieħed, Alla. Alla wieħed. Mela kif Pietru jgħidlu inti liben ta' Alla? Mela Alla għandu liben? Għalhekk qallu mbierek kien ċmum bin ġona għax mhux il-laħam ta' mhux il-kapaċità għalhekk biex tgħidli hekk. Imma missieri li huwa fis-smewiet. Inti inti liben ta' Alla. Issa, niġi wissa l-Vanġelu. Sittijiem wara din il-ġrajja biex Ġesu lil Pietru l-isħabu jurieħ li verament huwa liben ta' Alla, ekku allura il-ġrajja li għadna kemm smajna u li dwara sejrin nispjegaw, nitalmu, nħobbu. Tellaħħom fuq Montanja Olja, it-Tabu, Trasfigurazzjoni. Ġesu tella miegħu tlieta apostli, il-Pietru, il-Ġagbu u l-Ġwanni. Issa hawnhekk għandna diġà referenza għax din il-ġrajja fiha ħafna referenzi għat-Testament il-qadim. Meta Mosè tela fuq is-Sinaj, tella miegħu tlieta oħra, il-ħuħ Aaron u ż-żewġ tfal tiegħu, Nadab u Abihu. Min għandna l-parallelizmu Mosè, Aaron, Nadab u Abihu, fuq in-naħa l-oħra għandna Mosè il-ġdejt, Mosè tat-Testament il-ġdejt, e witella miegħu il-Pietru, il-Ġagbu u l-Ġwanni. Għax tella lil dawn? L-Vanġelu ma jgħidilniex għaliex. Imma mhux hekk mill-istudju u mill-kuntest ta' dak li ġara qabel u dak li kellu ġara wara din il-ġrajja, wieħed jasal biex jikkonkludi jitgħallem għaliex tella lil Pietru, għaliex tella lil Ġwanni u għaliex tella lil Ġagb. Ta' Pietru ħafifa, nafuwa. Diġà sittijiem qabel kien qallu inti Pietru wara dak il-ġrajja, Għallu inti l-Kristu li ben tal l-ħaj. Inti Pietru u fuq din il-blata fuqek nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern u nagħtik l-infitaħ. Pietru. U wara li qam Ġesu għallu Pietru tħobni jien tliet darbiet ira, ira. U fl-aħħar ikla dan it-test ma tantx niftakru fih. Luqa jgħidilna Ġesu jdur fuq Pietru jgħidu x'mhux x'mhux. Ara! Ix-xitan irid jarblek bħal qabħ, imma jien tlabt għalik biex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa. Wettaq dan il-verb qawwi, wettaq il-ħutek. Pietru dan bir-responsabilità li Ġesu għaddielu. Jien tlabt għalik biex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa x'lieħor irid jarblek. Irid jarblek bħal qabħ. U meta inti tkun sħot. Wetta il-ħutek. Allora Pietru, Pietru. Ġwanni. Ġwanni apostlu daqsxejn hekk marbut iktar mill-qalb ma' Ġesu. Tinsewx dik ix-xena qawwija ta' imma qawwija. Qawwija.
Meta Ġesù, meta Ġesù fl-aħħar moment qiegħed madwar it-nasu jgħidilhom wieħed minkom se jittradini. U l-Vanġelu jgħid, ħass Ġesù, ħass ruħu jitħawwad, teteraqsem. Dan huwa verb li jużah Ġwanni qudiem il-qabar tal-Azzru u mbagħad jerġa' jużah fil-Ġetsemani. Ġesù ħass ruħu jitħawwad, jittrijed, kważi kważi inqatalu n-nifs, ifisser il-verb. U f'dak il-mument Ġwanni, għax l-ieħor, l-ieħor għamżu, nwejn jgħid il-Griek, mhux għamillu sinjal, propjament mhux għamillu sinjal, għamżu. Petpitlu għajnu, għalfejn, ħalli jistaqsih minnu. Minnu. U dak il-mument Ġwanni poġġi rasu fuq sider Kristu. Meta kien għadu kemm qal għandi qalbi titħawwad. U Ġwanni sema t-taħbit qawwi ta' Ġesù f'dak il-mument, dan il-Vanġelu mhux jien ta' il-Vanġelu. Ġwanni kien qrib ħafna ta' Ġesù, l-uniku wieħed. Dak il-mument qawwi. Wieħed minkom. U Ġwanni rasu fuq sider Ġesù għalhekk imbagħad ma nies żmien taf nispjegaw laqqas. Meta kien fuq il-Kalvarju dik id-daqqa tal-anza, Ġwanni jiddeskrivija Marilli. Għax ħass il-qalb ta' Ġesù tħabbad meta qal sa jittradini. Intom wieħed minkom it-tnax. Mena Ġwanni kien ftit preferut. Uħuħ. Ta' uħuħ ukoll interessanti, ta' Ġan, uħuħ. Dan issa l-atti tal-apostli. Kien l-ewwel wieħed fost l-apostli li Erodi qatalu rasu. U indes ħadu pjaċejr. Kien l-ewwel isqof ta' Ġerusalemm. Ma tkellu l-ħsieb li kienet il-festa tal-Għażmi dan l-atti issa, u kellu l-ħsieb li issa jarresta l-Pietru. Mena dawn it-tlieta, Pietru, Ġwanni u Ġagbu. Dawn kellhom ix-xorti li jenfuq fuq it-tabor jaraw se jrid ngħidu issa. Imma dawn it-tlieta l-aħwa, dawn it-tlieta, Ġesù daħħalhom miegħu iktar il-ġewwa fil-Ġetsemani. Dik is-sija il-ħamis fil-għaxija kienu d-disa u nofs, wara l-ikla. Imdejjaq kif qed tilkom beda jgħajjat qalbu. U qum jinqatawlu l-vini joħroġ id-demm u mmur iqajjimhom. Ma flaħtux tisru sija waħda. U dawn it-tlieta jaraw il-wiċċ ta' Ġesù kollu dem. Musfar kollu dem. Tant ħareġ lu dem li Luqa jgħid u ġera mal-art. Id-dem li ħareġ Ġesù waqt l-agonija agone, waqt l-agonija fil-Ġetsemani. Mena filli dawn it-tlieta jaraw il-wiċċ ta' Ġesù kollu sabiħ, veru, fuq it-tabor, s-sanaraw wiċ. Għawnek, id-din jaraw il-wiċ ta' Ġesù, totalment sfigurat, mibdu. Mena tellaħħom, għamek il-Vanġelu dritt, tellaħħom, Montanjolja, u tbiddel u d-dimom, tbiddel u d-dimom, din it-trasfigurazzjoni minn figura trans għadda għal figura oħra. Aħna traddu xejnija dbiddel u d-dimum. Issa kif innu miktub il-Grek, il-verb, ifisser dbiddel kollu kemmu, bidla kompluta, mhux il-wieġ biss, anki ġisemmu, għalhekk inqata, intrefa. U dan huwa l-istess verb li l-evangelisti jikdbu
meta Ġesù għamil l-imwiet il-bidla, ġisem ma jokkupax spazju, ġisem fil-li għamun fil-li jgħed bandoħra, bil-bibem malu għaw xorta jider u d-dimum, għas ġisem glorjus. It-tabor diġa qed iħabbar il-qawmin, għalhekk il-Vanġelu jispiċċa hekk, għalhekk jispiċċa hekk, titkellmu xejn qabel mal-bejn li bniedem ikun qam mill-imwiet. Diġa qed jgħidilhom kif se jer ikun meta jqum mill-imwiet dik il-bidla sħiħa, dik il-bidla kompluta, dik il-bidla glorjusa minn tiegħu. Mena it-trasfigurazzjoni anticipazzjoni, kelma tqila, ħajjidilna minn qabel il-qawmin, il-qawmin. Imbagħad jibdew id-deskrizzjonijiet, il-biesu sar abjad u jammex bdija tal-għaġib, dan Marku, għax Matteo jitkellem minn wiċċ Ġesù. Wiċċ Ġesù jgħid Matteo il-sewwa wiċċu sar jiddej bħax xemx. Tixbieħa iktar qawwija minn dejn Matteo ma setax jagħmilha. Issa anke hawnhekk Matteo meta jgħidilna wiċċ Ġesù fit-trasfigurazzjoni sar jiddej bħax xemx, Matteo qed jagħmel paragun tixbieħa ġa semmejnih. Ħana ġew insemmuh ma' Mosè. Mosè, ħuti. Mosè kellu ħafna xorti li jiġi wiċċ imbwiċċ u jitkellem ma' Alla. X'waħda din. Fuq is-Sinaj hemm fuq. Tantu veru illi meta Mosè nibeda niżel minn fuq il-muntanja, ħan ikkwota l-Eżodu, Mosè ma kienx jaf li l-ġilda ta' wiċċu kienet tiddej billi kien qorob lejn Alla. Smajtu għall-Iskrittura x'tgħid għal Mosè. Għalhekk kif tiruh bir-raġġi, dak mhux qrumta bir-raġġi. Jiġifieri l-wiċċ ta' Mosè għax iltaqa. Anzi l-iskrittura jgħidha għax kien qrib lejn Alla. Issa minn hekk għandna xebħ. Jekk Mosè it-tipoloġija is-Santi Padri, jekk Mosè għax sempliċement kien qrib Alla. Il-ġilda ta' wiċċu kienet tiddi, tant kienet tiddi li kien ikollu jagħmel velu qudiem wiċċu biex jitkellem man-nies. Mibdu. Mela jekk wiċċ Mosè wasal sawn mena l-wiċċ ta' Ġesù tagħna. Liben tagħha nitkellmu fuq din, liben tal-Alla. Tbiddel. Xi żbuħija deret fuq wiċċu li ma pittur kapaċi. Aħna wkoll qatt irid naraw għall-ewwel darba l-wiċċ Ġesù l-aħwa ta' San George preka meta nagħlqu għajnejna għal din id-dinja l-wiċċ ta' Ġesù. L-ewwel il-wiċċ jgħid San George preka li l-ewwel ratu ommu u Giuseppi hemm f'Betlem. Il-wiċċ ta' Ġesù tbiddel bħax xemx. U ħwejġu, ħwejġu bojot il-kulur abjad fl-iskrittura mqazza. L-Apokalissi ħaslu ħwejġhom fid-demm u bajduhom fid-demm tal-ħaruf. Il-kulur abjad, l-abjad tal-bies ta' Ġesù hemm fuq it-tabu. U hawnhekk għandna xebħa ieħor, Mark, li jibda ħassiel fid-dinja. Ma jista' jġib ħwejjeġ bojod daqse, kemmu sabieħ, kemmu sabieħ, kemmu sabieħ. Wiċċu xemx u ħwejġu bojod. Mibdul, diġa qawmien, diġa qed iħabbar minkejja tbatija imma
xem lest għal dan Ġesu tagħna. U derilhom Elija ma' Mosè din sabiħa din l-expression jitkellmu ma' Ġesu. Ma fuq għax kienu jitkellmu. Dawn iż-żewġ personaġġi tant kbar u importanti fit-testament il-qadim mbagħad preferenza anke bil-ġdejt. Pereżempju isem Mosè fil-Bibja. Mosè ismu imsemmi għal 814 darba. L-aktar fil-ktib tal-Eżodu. U isem Elija 114. Issa dawn ħut il-eżiż dawn it-tnejn. Hemm ħafna xi tgħid fuqhom għax dehru dawn ħa naraw bil-mod. Kienu jaħsbu l-lut, wekkatum jaħsbu l-lut Ortodossi, li l-ewwel ħames kotba tal-Iskrittura dak ngħidulhom it-Torah, il-liġi, Ġenesi, Eżodu, Levitiku, Numri u Deuteronomju, l-ewwel ħames kotba ċentrali, it-Torah, kienu jaħsbu li dawn kitibhom Mosè, il-liġi Mosè. M'hemmx argumenti, Mosè. Illum nafu li ma kitibhomx, ma laqas ifisser li ma kitibx minnhom, li m'hemmx diskorsi tiegħu, speċjalment id-Deuteronomju. Mosè. Elija dak il-personaġġ li jirrappreżenta il-profeti. Melija tan-nar, kliemu ċar, qawwi, ma jibżax. Jirrappreżenta il-profeti l-erba kbar, Iżaija, Eżekjel, Ġeremija u Daniel, l-erba l-kbar, u t-nax il-żar. Amos, Eżekjel, Ġoel, Ġona, Zakkarija, Zofonija, t-nax il-wieħed. Mena Mosè u Elija. Ġesu finno. It-tieni. Dawn it-tnejn, ħanajdu għax deru dawn, dawn it-tnejn ġe għamilt riflessjoni, il-taqgħu ma' Alla fuq il-muntanja. Bħal mumma bħalissa hawnhekk ma' Ġesu fuq il-muntanja tagħbu. It-tnejn li huma matul ħajjithom Alla nqeda bihom biex għamel ħafna eġubijiet, ħafna mirakli, iħabbad fuq il-blata u joħroġ l-ilma. Jitlob u tiġi il-manna. Mikdubin mis-srieb velenusi jintafħu u Mosè jitlob il-ktieb tan-Numri biex għallwar għamel serb tal-bronz, sarbu laħ. Oħtu Mirjam għame tal-ħuwa, ere tal-ieħ. U ntlaqtet bil-ġdiem l-aħwa. L-aħwina. Kulħadd jikkonkludi jew issa. U Mosè ġennen. Iġri. Dik tifisser weħeda. Barra mill-kamp. Għax marida. U Mosè jitlob għal oħtu Mirjam. Kienet ikbar. Mirjam il-kbira, Aaron, u mbagħad Mosè. Bejn Aaron u Mosè kien hemm 3 snin differenza. Mosè kien iżżel. Talab u fieqet. Mirakli. Mosè. Elija. Ix-xita, mhux baqas nataf. 3 snin u 6 xhur ma tagħmel xita. Dik l-arma ta' serafta għatlu dik konsolazzjoni, għatli anke ma fadalli ftit qiegħ u ftit żejt ġalkus. Ħanamel ftira jew it-tifel armla. Nikluhom imma immutu għax m'għandniex. Għamel l-iftira. Welija, il-ġarra tal-tatqiq ma naqsitx u l-kus taż-żejt, Elija mirakli. Mena tnejn li huma għamlu l-mirakli. Oħra din ukoll interessanti, tnejn li huma batew. Għax minn irid joġġob il-Ġesu ħut il-eżiż irtibati fil-ħajja ta'. U batew Mosè u Elija
għaw għawwi batew persekuzzjoni minn nisom stess. Ħruxt nawn fid-deżert konna nieklu t-tew u l-kurrat u l-basal l-Eġittu. U msawtin skjavi, batew minn nisom stess. Minn hemm xeb, però l-aqwa xeb ta' Mosè u Elija, interessanti din, għax it-tnejn li huma it-tmiem ta' ħajjithom u t-tmiem jifri kif spiċċaw il-ħajja tagħhom kif mietu, t-tmiem misterjus. T-tmiem jgħiduna l-eżeġeti li ħabbar il-qawmien. Mosè ma qas il-qabar tiegħu ma jafu fejnu. Mosè, il-ġisem tiegħu ma jafux. Elija tela s-sema fuq karru tan-nar. Allura t-tnejn li huma iħabbru il-qawmien ta' Ġesù. Għalhekk deru waqt it-Tabor, waqt it-Trasfigurazzjoni ma' Ġesù. Inkompu. Pietru. Radek ix-xena qudiemu qatt ma kien adura. Pietru Ġesù, raġel palu. U mill-ewwel tkellem u dejjem. Mallja, Rabbi. Il-Grek, Rabbi. Kemmu sew li aħna hawn. U żgur li sew. Kemmu sew li aħna hawn. X'għan qosna? Dera bħal dik. Fejn immorru aħjar minn hawn fuq. Ngawdu din ix-xena li qatt ma għadna ma rajnija. Kemmu sew li aħna hawn. Li aħna hawn fuq. Fuq din il-muntanja, 500 metru, fuq il-livell tal-Baħar Mediterran. Ma ma waqafx hemm, ħantellgħu tliet tinet, jien iktar toġob mill-kelma għarix, tliet erejjex, issa nispjegaw ta', waħda għalik, waħda l-Mosè, u waħda għal l-Elija, lilu nifsu, insieħ. Tliet erejjex. Fiex tfakkarna din l-espressjoni, fiex? La rix. Jien niftakarum għal qabittieħ bħajra u fin-nofs kienu jagħmlu l-bdiewa tagħna biex ta' farsi hemm xi ħadd għassem ġew. Ġew nofs l-għalqa, għarix. Trianglu f'omm ta' trianglu, jgħattuħ bl iskejjer sewa ftit kbir joqogħdu tnejn min-nies jidħlu hemm ġew. Issa fl-Iskrittura fl-Antik Testament la rix it-tinda hawn jorbot fiex kienu jużawha? Għalfejn? Fiex kienet tfakkarhom? Il-poplu Ludi kellu l-arka. L-arka kienet tfisser Alla preżenti umana u fostna. Tantu veru li l-arka din il-kaxxa tal-gazzi u ġafija kien hemm ftit manna il-virga ta' Aronne u t-twavel tal-liġi din laqgħu fuqha ċangatura jdur il-propizzjatorju din l-arka kienu jġorruha l-Leviti mhux nies komuni. Għax tfisser alla man. Allura meta kienu jiddeċidu li jieqfu u jieqfu ġifiri għandek ġimgħa għandek 15 fid-deżert għax ġej il-maltemp sandstorm pereżempju jieqfu din l-arka kienu jifirxu t-twapet fl-art ara ix-xebħ. Ara xeb l-iskrittura ħuti. Iġġennek l-iskrittura. Iġġennek.
it-twapet qoddem Ġesu dieħel Ġerusalemm ara x-xefħ, ara x-xefħ fejnu, għalla magħna, u l-arka għalla. Jifrixu t-twapet fl-art, jipoġġuha bil-mod, imbagħad għaw ġej l-għarej xissa, imbagħad biex jipproteġu din l-arka dan l-oġġett tant għażiż għax alla jgħid preżenti, kienu jibnula għarix tinda kbira biex ir-ramel ma tintradanx mir-ramel biex jekk tagħmel in-nida jew forsi tagħmel ix-xita, jekk forsi jgħaddu l-għasafar u ħamġu ma jaqgħux fuq l-arka, kif jista' jkun? Mena nibnula sukkot, sukka, sukkot, għarix. U Mosè, Mosè, kien jidħol il-ġewwa aktar u biss, jidħol aktar il-ġewwa minn dan l-għarix, minn din it-tinda. Ħansiba ta', jiġi sibta. Which imbwich mal-arka? Affar jithudi. Which imbwich? Wahdu, emġew. U jitkellem ma'alla minn fuq il-propizzjatorju, minn fuq dik il-ċangatura. Ħanaqralkom il-test. Eżodu, kapitlu 33, vers 11. Il-mulej, isemawa, kien ikellem lil-Mosè. Which imbwich palma bniedem ikellem lil-ħabibu. Dak l-ewwel test. Mena Mosè jidħol il-ġewwa mill-għarix, hemm ġew f'dak il-kwiet waħdu. Il-ġewwa ħa ngħidilkom issa. Il-ġewwa mit-tabernakulum. Tabernakulum, San Girolmu, jittraduċi l-kelma sukka mill-ludi għal-latin bil-kelma tabernakulum, ma naħna għanna tabernakli, kollox marbut, kollox katina. U jitkellem, il-ġewwa mill-għarix. Mux biss, ħanejda wkoll għax ħanispjegawha. Imbagħad, test ieħor fuq l-arka u fuq l-għarix kienet tinżel sħaba li tiksi l-għarix tal-laqa. Jien din il-kelma ma nafx jitfisser, qatt ma spjegaj, ma nistax, ma nafx jitfisser preċiż. U l-glorja, l-glorja, ix-xekina, il-glorja tal-mulej imtimla l-għarix. Il-glorja tal-mulej. Ħalli ma ninfixlux. Mena, għandna għarix. Taħt dan l-għarix, taħt din it-tinda, hemm l-arka. Hemm id-divin. Hemm Alla. Mena, niġu għal Pietru. Meta Pietru jgħidlu nibnu tliet rejjex hawnhekk hawn il-preżenza ta' Alla. Hawnhekk hawn il-glorja ta' Alla. Hawnhekk qatt ma rajna bħalu mena nibnu tliet rejjex bħalma fl-Antik Testament kien hemm l-għarix. Għax fejn hemm l-għarix hemm Alla, hemm il-preżenza ta' Alla. U hawnhekk għandna l-preżenza ta' Alla magħna u fostna f'din ix-xena li aħna qegħdin naraw. Kemm sew noqogħdu hawn, u żgur li sew. Fejn titmur aħjar, Pietru. Kemm sew li nibnu tliet rejjex, waħda għalik, waħda għal Mosè, u waħda għal Elija. U x-xena ħu titkompli tiżbieħ. Tkompli tidħol fil-provont. Ġiet sħaba anki jew. Ġiet sħaba. U għattietu. U minn ġo sħaba instama l-leħen. Ħani għafak kol-sa.
ġiet sħaba. Anki hawnhekk, biex nifhmu din ix-xena rridu mmorru bl-Antik Testament. Is-sħaba x'kienet tfisser għall-poplu tal-Antik Testament, is-sħaba li tagħmel id-dell, li ddellel. Aħna ngħidu l-għarix, is-sħab jagħmel id-dell. Is-sħaba ħuti m'hemmx spjegazzjoni oħra, tfisser il-preżenza tal. Taħdik l-għajnejn tagħna ma jistgħux jaraw dak li huwa spiritwali, imma fis-sħaba issa preżenti ġiet dik is-sħaba fuq it-tabor, allura hawnhekk għandna issa xi ħaġa oħra. Dik is-sħaba tfisser ħafna, tfisser il-preżenza tal. U fl-Antik Testament, meta Salamon ikkonsagra għamel dik il-festa kbira lit-tempju, għamel dik il-talba, mulej jissema u l-art ma jesawx, jissema tasmewet il-minti joġ bok tazel dan il-post, l-iskrittura tgħid, tieni ktieb tas-Latin jgħid, niżlet sħaba ix-xekina, il-kavod u mliet fejn kien hemm l-arka, it-tempju ta' Ġerusalemme, is-sħaba. Mela hawnhekk fuq it-tabor issa għandna l-personaġġ divin, is-sħaba. U minn ġo sħaba, għar issa ħanorbtu ma' dak li bdejna fil-bidu, ma' dak li qal Pietru, għar għaxej. U minn ġo sħaba, instema leħen jgħid, dan u ibni l-Aziz, isimgħu lilu, dan u ibni l-Aziz, isimgħu lilu. Ibni, mena la hemm l-iben, hemm il-Missier. Dan id-diskors talla l-Missier jaqbel preċejs ma dak li qal Pietru 6 ijiem qabel ma ġrat din il-ġirajja. Int il-Kristu l-iben ta' Alla il-ħaj. Issa minn ġo sħaba, ħut jgħandek għadin f'mument qawwi ta' fux, issa minn ġo sħaba jgħid dan u ibni, mena minn qed jitkellem il-Missier. Pietru jgħidlu int il-Kristu l-iben ta' Alla, l-iben ta' Alla. U issa fuq it-tabor Alla il-Missier jikkonferma li dan huwa ibnu. Dan u ibni l-Aziz. U ħaġa tal-aġib ta' dill-espressjoni qiegħda fit-tlieta f'Mattew, f'Mark u f'Luqa, it-tlieta. Mattew dan u ibni l-Aziz li fi ħsibti l-għaxqa tiegħi isimgħu lilu. Mark dan u ibni l-Aziz isimgħu lilu. Luqa dan u ibni l-Maħtur lilu isimgħu. L-istess espressjoni. Alla l-Missier qed jitgħaxxa bil-glorja ta' ibnu f'dik id-dera hemm fuq unika fuq it-tabor. Imbagħad ikompli isimgħu lilu. Isimgħu lilu. Ix-xogħol li jagħmlu Mosè u Elija issa qed isib l-ispjegazzjoni kollha f'dak tan-nofs. F'dak, u dak huwa stess qalu ta'. Lid-dixxiepli ta' Emmaus, il-ħadd fil-għaxija, il-ħadd tal-qawmien, Luqa kapitlu 24, meta bdew jgħidulu dawn it-tnejn, dan x'taħwitu, salbuhom, x'għalilhom? Minar ma kienu jafu minnu, x'għalilhom? Mhux hekk
kien hemm miktub fil-liġi u l-profeti li dan għandu jbati. Allura l-vuċi issa isimgħu lilu. Ix-xogħol ta' Mosè u ta' Elija issa isib l-ispjegazzjoni il-perfezzjoni f'dan li hemm fin-nofs. Ġesù ta' Nazzaret, l-iben ta' Alla il-ħaj. Allura fuq it-Tabor ħut l-Eżjes, fuq it-Tabor jgħid anke Benedettu fil-ktieb Jesus of Nazareth għandna Trinità, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. F'dik l-għaxqa li mhux faċli tiddeskrivija, dik l-għaxqa li Pietru ftakar fil-preżenza ta' Alla fis-sħaba fl-Antik Testament u li issa qiegħed igawdija fuq it-Tabor. Ħa ngħid kelma waħda fuq il-kelma għarix, għax importanti. Biex nippruvalkom kemm il-kelma għarix tfisser Alla preżenti, Alla magħna. U nikkonkludi, ta'. Il-Vanġelu ta' San Ġwan. L-ewwel kapitlu, vers 14. Dik il-famuża espressjoni kitba li tal-mużew iġorru fuq sidhom. Et verbum caro factum est et abitavit in nobis liben talla sar bnidem u ammar fosna. Kieku kellna nittraduċu din l-espressjoni kelma b'kelma mill-Grek għal-Malti, kelma b'kelma. Tittiġi, u li bentalla sar laħam, kollu sew. U għamel din issa, fuq din irid insisti jien, mhux l-għamara tiegħu. Għamel l-għarix tiegħu fostna. Għax għal San Ġwan l-għarix u Alla preżenti magħna. U t-tieni persuna tas-Santissima Trinità meta waslet iż-żmien ġiet tagħmel l-għarix fostna, ġiet tgħix magħna, ġiet tgħix fostna. Ekku kemm hija l-kelma tinda, il-kelma għarix għalina. U meta ħanejdilkom ukoll, u meta għaddejs San Ġirolmu 36 sena Betlem. Ġemm bowt mill-Papa San Damasu biex jagħmel it-translation tal-Bibja mill-Ludej l-Antik Testament għal-Latin, dik kienet l-Vulgata, u mill-Grek għal-Latin. Meta ltaqa' mal-kelma għarix sukka erejjex sukkot, tafu kif it-traduċija bil-Latin, bil-Latin issa. Kif it-traduċija? Tabernakulum. Tabernaklu mena fit-tabernakli tagħna ħut il-Eżjes għandna l-Alla magħna, għandna l-għarix tiegħu magħna u fostna l-Emanweli Alla magħna tabernaklu u aħna żammejna l-kelma tabernaklu li jittraduċa San Ġirolmu biex jgħidilna li Alla għamel il-preżenza tiegħu l-għarix tiegħu magħna. Ħani għabħut il-Eżista. Nirringrazzjaw il-Ġesu u s-Sinjur Alla dan it-talimek sabiħ. U jew namlu il-vuċi tal-Mister Etern. Nisimu lilu. Nħallu ħekellimna. U meta jkun ikollna l-istedina biex nisimu, biex naqraw, biex nitolbu bil-kelma tiegħu. Ejjew napprofittaw u nħalluħ ikellimna, idawwalna u qaddisna.
jusa inkantaw flimkien it-talba tal-missirna. Missirna l-inti fisma wint it-tantes li semtijak it-tantes li semtijak tiġi sanz natek ikun dak li tritinti ikun dak li tritinti sema barka ta' Alla li jista' kollox tinżel fuqkom. Sabiħ ta' dak l-innu kunint id-dawl inħallu tassew l-mulej Ġesu illi fuq it-Tabor ġi trasfigurat u sar dawl għad-dinja kollha id-dawl il-ħajja tagħna sabiex aħna wkoll ngħaddu mit-trasfigurazzjoni
u għalkemm naħaddu mill-esperjenza tal-Kalvarju imma niftakru li l-Mulej Ġesu idawwa kontinwament il-ħajja tagħna. Inħallu dan iż-żmien tar-randan ikompli jkun ukoll żmien ta' talb u dan nistgħu nagħmlu b'lajnuna tal-liturġija tas-sigħat li fil-komunitajiet parrokjali għawċin tix-xandar tintalab skużawni fil-ħinijiet ta' filgħodu u ta' filgħaxija b'lajnuna wkoll tal-ktieb li qed taraw fuq l-iskrin tagħkom. Fil-familja Awċin infakkart tqassam ukoll il-ktieb ejjew nitolbu varjetà sabiħa ta' talb qasir li wieħed jista' jitlob permezz tiegħu mhux biżda żmien ta' Randan imma tul is-sena kollha. L-appuntament ukoll ta' smih tal-kelma talla barra l-eżerċizzi matul il-ġimgħa u nħeġġukom tattendu għal xi kors ta' eżerċizzi hija l-Lezzjo Divina l-ħadd li ġej fis-sitta u nofs ta' filgħaxija. L-aħħar avviż qabel nagħlqu issa inħejju ruħna wkoll sabiex fi 17 ta' Marzu li ġej ikun il-ħadd fl-erba' u nofs ta' wara nofsinhar nieħdu sehem flimkien ma' Monsinjur Isqof fil-Via Sagra Djoċesana li jekk it-temp jippermetti issir tul-għolja ta' Ammar. Grazzi ħafna li kontu magħna għal din ix-xandira, nixtiequlkom ġimgħa mill-isbaħ, it-tieni ġimgħa tar-Randan, niltaqgħu il-ħadd li ġej fis-sitta u nofs ta' filgħaxija. Sadakinhar, paċi u ġid. Thank you.